تيك كل في العدو معلم الشمس تدي جميل تعويتشك انت للسبا الهولين يسلمولك الارض والسما كل في العدو مولاسين يا مولاي لذكراي علشان تالحياسين فيك الساتا فيك الغنى انفورا تاكل جيل Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidni Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Merħbal din iċ-ċelebrazzjoni hawnhekk f'dan is-santwarju. U merħba wkoll il dawk li din iseguna. Ejjew flimkien inħallu l-mulej ikellemna biex jagħtina dak il-kuraġġ li nkunu kapaċi niġdu il-ħażen u nagħtu xhieda tal-fedeltà tagħna lejn il-mulej, kif li semgħu mod partikolari fit-tin qari. U biex niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa mal-mulej, nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Fejn hemm id-djufija tagħna hemm dejjem il-ħnina kbira ta' Alla. U għalhekk flimkien nitolbu maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u lil-konħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt birjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lil-konħuti biex itolbu għalija. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Il-udissa din nofruha b'sufraġġju ta' Joseph u Ellen Buttigieg. Nitolbu. U Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox bordi li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokon ta' nitolbuk biex tbiet minna kull tip ta' ħażen u tatina kull maquta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, inti mxejt warajja fit-talim tiegħi, fl-imġiba tiegħi, fil-pjan u it-twemmin tiegħi, fis-sabar, fl-imħabba u fil-perseveranza tiegħi. Fil-persekuzzjonijiet u t-batijiet li ġew fuqi f'Antiokkja, f'Ikonju u fl-Istra. X'persekuzzjonijiet għaddejt minnhom. Iżda ħelisni il-mulej minnhom kollha. U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, il-koll jgħaddu mill-persekuzzjonijiet. Imma in-nies il-ħżiena u l-uċuħ boħra imorru mill-ħażin għall-ar, iqarqu u jitqarqu. Imma int ibqa' miexi f'dak li tallimt u emmint bisħieħ, għax taf minant min tallimtu. U għax sa min żożitek sirt mitħla tal-kodba mqazza li jistgħu jagħtuk l-erf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija imnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwem fis-sewwa.
بشكل بنيدم ta' Alla ikun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Il-kelma tal-mulej. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Ħafna li jagħmlu għalija u jħabtuni, imma jien ma nitbieċ mill-preċetti tiegħek. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek, għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Il-kbarat għal xejn b'xejn jagħmlu għalija, imma minn kelmtek tibża qalbi. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm ebda tfixkil għalihom. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Nistenna is-salvazzjoni tiegħek mulej, u inħares il-kmandamenti tiegħek, inħares il-preċetti u l-kmandamenti tiegħek, u d-dimajnejk l-imġiba tiegħi kollha. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri iħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Gloria lilek. F'dak iż-żmien u jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal: din kif inhi l-kittiba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal: il-mulej qal lil Sidi, oqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma tkun qed l-edewwa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess sejjaħlu Sidi, mela kif inhu ibnu? U dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Ġesu għal darb'oħra jgħid minnu bin David. U biex taraf lil Ġesu bin David, u għalina biex narfu lil Ġesu, hija li nemmnu fit-tħabbira li l-Knisja tagħmlilna tal-qawmien ta' Kristu. Imma Ġesu wkoll jitlobna ċerta fedeltà biex insegwuh. Il-versett tal-Allulija qal: jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Eżies, aħna li nisimgħu l-quddies kuljum jew sikwit, għandna don kbir għax il-mulej ikellemna. U jkellemna biex issaħħaħna fl-aqda tiegħu magħna u aħna il-fedeltà tagħna lejh. Jekk smajna tajjeb fl-ewwel qari, San Pawl qiegħed jikteb il-famuż Timotju, ħabib kollaboratur isqof fix-xandira tal-Vanġelu, San Pawl illi sofra ħafna persekuzzjonijiet. Imma qal ħaġa sabiħa u din nixtieq illu nieħdu. Jgħid hekk x'persekuzzjonijiet għaddejt minnhom. Bħal spiċi donnu għajja imma mhix veru, imma għadda minn ħafna persekuzzjonijiet. U mbagħad iżid. U din it-talima dan il-messaġġ illi jennieħu mill-liturġija tal-lum. U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fik Ġesu, il-koll jgħaddu minn persekuzzjoni. Aħna bil-persekuzzjoni x'nifhmu? Illum f'Malta u anke forsi fl-Ewropa ħadd ma se jiġi fuqna u jisparalna għaliex aħna insara. U ħadd ma se jitfana forsi l-ħabs għaliex aħna insara.
imma għax aħna nsara għandna tedida kbira, tra virgoletta, persekuzzjoni morali. Għax din imeddejn li nitilfu il-valur tal-fedeltà tagħna lejn Kristu. Għax aħna ngħidu u nuru li aħna nsara, speċjalment qegħdin nitkellmu ben-nies li jemmnu kemm intom hawnhekk preżenti fis-santwarju u dawk li qegħdin iseguna bil-mezzi soċjali u anke bil-UTV. Il-koll ngħidu li aħna nsara, imma qegħdin attenti għal din il-persekuzzjoni li għaddejjin minna fi żmienna fejn xemmu xejn, fejn forsi l-ħażin jgħaddi ħlieb tajjeb, fejn aħna l-insara qegħdin nkunu imkaxkrin b'ċerta mentalità, nuqqas ta' valuri, nuqqas ta' prinċipji. Ħafna minna għandna din it-teddida llum għaliex hawnhekk forsi ngħidu li nemmnu, imma biex noħorġu minn dak il-bieb, xejn ikunu d-dar, xejn ikunu mal-bieb, xejn ikunu fuq ix-xogħol, xejn ikunu fis-soċjetà. Il-mentalità tal-lum li hija diabolika, li hija qarrieqa, għax itellifna il-valur tal-ispiritwalità tal-fidi li aħna għandna. U ngħid l-ispiritwalità x'kull bniedem għandu il-valur spiritwali ġo fih, imma jekk imbagħad imdawwar b'soċjetà pagana jew sekolarizzata kif insibuha, tista' tellifna il-gost li segwi lil Kristu anke fit-tbatija. Ġesu meta qal u saqsel id-disċipli tiegħu qalilhom min tgħidu li jien, San Pietru qallu int li bentalla, tajjeb, u mbagħad qallu imma li bentalla tila lejn Ġerusalem biex ikun miċħud mill-kapijiet tal-poplu, maqtul, imut, ġifieri, u t-tielet jum mill-imwiet. Ġifieri, minn ġemp għandna Kristu li ju salvatur tagħna. Min naħa l-oħra għandna din il-fedeltà, din ir-responsabilità kristjana li ngħixuha. Għax din hija il-vokazzjoni tagħna bħala nsara, nagħtu xhieda u nerġa' nirripeti, din il-persekuzzjoni qarrieqa li tista' ittellifna tfixkilna biex inkomplu nemmnu f'ċerti valuri. Anke jekk ħafna dawn il-valuri warbuhom u jixtiequ li aħna warbuhom. Ara San Pawl kif jispiċċa f'din il-qara. Jgħid hekk, tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwam fis-sewwa biex hekk il-bniedem ta' Alla ikun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Għaliex jgħid, imma n-nies il-ħżiena li ċuħ boħra imorru mill-ħażin għall-ar, iqarqu u jitqarqu. Eżies, noqogħdu attenti, ma nitqarqux bil-mentalità tal-lum, għax illum idin fi żmien modern, għax illum il-modi jadin, għax illum kulħadd jaħseb hekk. Attenzjoni, aħna insara tal-isem jew bil-fatti. Nitolbu biex inkunu nsara bil-fatti il-qawwa tal-Ispiritu Santu. U dan nitolbu bil-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Dik it-talba li ngħidu. Ħarstek fuqna dejjem żomm biex inkunu fidili għal Kristu, biex ngħidu hawnien kif qaliti għal rida tal-missier. Ejjew ferħ inkomplu ngħixu ta' nsara kif iridna l-mulej, mhux kif iriduna dak tas-soċjetà madwarna, imma kif jixtieq minna Ġesu, għax din hija l-missjoni tagħna. Ħuti eżies, ir-resq u t-taltana u d-demalla sabiex narfu naraw il-preżenza tiegħek fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum fil-waqt li nitolbuk. Mulej ismana, mulej għal-Knisja,
imxerda mad-dinja kollha, sagrament ta' salvazzjoni għal ġnus kollha, sabiex ma tala qatt il-bibien tagħha għad-dialogu u l-xandar il-Vanġelu nitolbu. Mulej ismana. Għal dawk li huma responsabbli mill-ħajja pubblika sabiex iwasslu l-bnedmin lejn il-paċi, il-ġid, maturità ċivili, responsabilità fis-soċjetà. Nitolbu. Mulej ismana. Għal dawk li għaddejjin mid-batija, speċjalment dawk li tolbuna hawnhekk fis-santwarju li quddiem il-problema tal-mart jistgħu jintilfu. Jirrikorru għat-tal. Ejja flimkien nitolbu għal dawn biex qatt ma jaqtaw qalbhom minn dbatija jew mill-biża' tal-futur biex din l-esperjenza tal-fidi twassallhom ħajarfu aktar il-mulej fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Mulej ismana. Għal-komunità tagħna sabiex fl-għaqda tagħna ma' oħrajn tissedda fil-fidi u fl-imħabba. Nitolbu. Mulej ismana. Fiskiet, illum ukoll l-ewwel ġimgħa tax-xahar, irresqu it-talb tagħna ta' uliet Alla li huwa mistiela. Mulej, inta lina misteru ċertezza, iġbidna lejk, watina li narfu nidħlu dejjem iżjed fil-fond ta' mħabtek baqda dejjima miegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tubita tajtna dan il-ħobs li din nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bidem li minnu jisrarina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jihdu sem fil-natura divina ta' Kristu kifu jistieq għana fil-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tubita tajtna dal-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Kollna tama fit-tubitek mulej nersqu lejk bl-offerta tagħna u nqegħdu fuq dan l-altar għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn Nifsukħar il-mulej. lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xira ta' sew mulej missier għaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Fl-aqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu. B'tama sħiħa nistennew jiġi għat-tieni darba fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli u l-bnedmin ta' rida tajba infaruk u ntennulek bla għejda. Għaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Smawitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ori ta' smawit. Imbirek li ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ori ta' smawit. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
باش يصيروا علينا الجسم والدم تا سيدنا جيسو كريستو. لمتى كان سيريناتا باش من رايح يبعتي هالهوبس رات الهاي قسم تعرض الشيبل تيو وقال خذوا وكولوا الكل من دان أجدان وجسمي ليناتا عليكم. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għaliku u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok tilana għawnu dimek biex naqduk. Mitċakontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijen, li jinna nifdu sem il-ġisewi d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' d-dinja kolla. Wetta fri mħabba, flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof ta' Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jint ksib talik. Ftakar fħutna tal-familja Buttigieg li joġbok issejħilhom għal għandek minn d-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna, rabatna, benefatturi li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kemm huwa sabiħ għalina li nistgħu nsejħu Alla missierna. U jekk aħna nkunu kapaċi bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħu narfuh bħala missierna quddiem kull tip ta' tentazzjoni teddida għall-għaqda tagħna miegħu, niftakru li qiegħed magħna. Għalhekk flimkien biex inwettqu li tiġi saltnatek nitolbu kif jallimna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jiddoflak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannex fil-diġri iżda għalizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħina tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu. Li għedt l-apostli tiegħek, inħarilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu l-aqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Talla li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħarruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħarruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-Ġesu, danu l-ħarruf talla li neħħid nubiet ta' dinja. Ħejnin aħna l-mistidna
għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem quddiem ta' Kristu iħarsuna għal-ħajja ta' dejjem. Tina ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġihli jixraqlek natu. Al-panina li tader li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbuk. Qalbi mqazza ta' Ġesu li berik titfalx kejkni. Kebbes fina nar ta' mħabtek, zomna mijek imħadni. Biex tifdina mill-jasar ewlini ta' missirek l-amara ħallejt. Int li taxxa is-sema biġmilek ta' suritna ta' mħabtek, zomna mijek imħadni. Grazzi, Signor Alla. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Spiritu għaddi tijek, int li titmana bil-ġisew u d-dem ta' ibnek Ġesu. U għamel li aħna nistqarru u nfaħru mux bil-fom bis u l-klem, iżda bl-mejjel tas-sew tal-karità biex jidħol ilna nidħlu fis-saltna tal-ġenna bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, nerġgħu nirrikordu t-talb tagħna lill-Madonna ta' Pinu għal dak kollha pellegrini u ħafna nies jitolbuna li nżommuhom f'talbna lill-Madonna.
Kullu nixtieq nitolbu għal dawk li llum se jiġu operati. U nitolbu id-don tad-den lill-professuri biex b'responsabilità jagħmlu kbirhom kif dejjem jagħmlu, u l-morda li jqawwu wkoll it-tama tagħhom fis-serenità quddiem is-sitwazzjoni diffiċli. Dan huwa l-miraklu tal-fejqan li ngħixu serenament il-problemi fiżiċi, morali li l-ħajja tippreżentalna. Marija tidħol għalina, Marija ħarista dejjem fuqna u bil-din iċ-ċertezza li l-Madonna qiegħda magħna u ma' dawn il-persuni ikenna l-kuraġġ li ngħidu mulej aħna infaħruk. U għalhekk ninaqdu wkoll bl-intenzjonijiet tagħkom u ngħidu dawk it-tlieta Marija il-Madonna li hija stess talbitna ngħidu hawnhekk. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkenta fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkenta fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkenta fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, Ħarstek fuqna dejjem żona. Morru wejxu il-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Lilek ukoll. Lilek Alla bax għajn selmulek. Xint fiċi lodwa l-anjana nulek. Bil-fer bilena lubna moni